Il-Prim Ministru Robert Abela ħabbar il-Birzebbuġa Promenade Regeneration Project li se jsir b'investiment ta' 12 miljun euro. Ix-xogħlijiet li se jsiru mid-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi se jaraw it-tisbieħ jestendi mill-batterija Ferretti fil-Qajenza sal-pitch tal-water polo bid-dawra sieħa tal-Bajja ta' San George. Dan il-proġett se jinkludi madwar 1.6 kilometri ta' reġenerazzjoni tal-promenad. Id-disinji li raw l-involviment ta' studenti mill-Fakultà tal-Ambjent Mibni fih dan l-Università ta' Malta. Ġi spjegat li dan il-proġett se jagħti lin-nies 5 spazji miftuħa fost dawn hemm dak del monument ta' Bush u Gorbaċov li se jinbidel fi spazju miftuħ waqt li l-parkeġġ se jkun taħt l-art. Il-Prim Ministru qal li pajjiżna jista' ikollu ekonomija b'saħħitha iżda din trid tissarraf fi proġett ta' ġid komuni bħal dan li tħabbar f'Birzebbuġa. Dr. Abela semma li f'dan il-proġett il-Gvern qed jinvesti fin-nies u semma s-sinerġija bejn il-privat, il-Kunsill Lokali u d-Dipartiment tax-Xogħlijiet Pubbliċi biex jitwettaq dan il-proġett. L-importanza mbagħad li dak it-tkabbir ekonomiku u t-tisħiħ ekonomiku jitrasforma ruħu fi proġetti tal-ġid komuni. U dak li ħabbarna dal-għodu huwa proġett ieħor minn sensiela ta' proġetti li jissimbolizzaw il-ġid komuni. Meta aħna ta' kuljum nitkellmu fuq l-importanza li nżommu ekonomija b'saħħitha f'pajjiżna, kruċjali tibqa' u x'qed nitkellmu biex inkomplu nsaħħu s-servizzi tas-saħħa, is-servizzi tal-edukazzjoni, is-servizzi li huma relattivi għall-enerġija ġewwa pajjiżna, kollox idur ma' tkabbir ekonomiku. Il-Ministru responsabbli mill-infrastruttura u x-xogħlijiet pubbliċi Chris Bonnet qal li dan il-proġett mhux iżolat kif se jsir ix-xogħol ta' reġenerazzjoni f'Buġibba u fl-imsejda fost oħrajn. Intqal kif dan il-proġett jinkludi fih cycle lane u żona fejn in-nies ikollhom fejn jimxu b'mod sigur. Is-Segretarju Parlamentari għax-Xogħlijiet Pubbliċi Omar Farrugia qal li fil-passat il-lokalità ta' Birzebbuġa ma kinitx rikonoxxuta u dak li se jsir u titjib kif jixraq u li se jagħti kwalità ta' ħajja aħjar l-residenti tal-lokal u lil dawk kollha li jżuruh.